Talim dwar il-finanzi personali u żewġ kategoriji ta' premjazzjoni waqt skola sajf, waħda l min joħloq logħba u l-oħra l min jippreżenta poster li jirrifletti dak li talmu waqt is-sessjonijiet. L-għażla kienet tiddependi fuq il-livell u l-età tal-istudenti. Jiena ħassejtni li pparteċipajt ma' grupp tajjeb u ħassejtni li għamilt xogħol tajjeb. Dejna npenġu ħafna affarijiet interessanti fuq Malta. Bħalna għamil postijiet li għamilna fuq il-logħba kienu il-birgu l-imdina u ħad gost ħafna nagħmilha. Kedna 4 members, kedna wieħed jagħmel il-colors, wieħed ipenġi il-ekju il-klimu hekk, wieħed li jagħti il-colors u jagħti il-pencils u. Għamilna board game minna ħabba il-postijiet tal-flus u ħassejtni ferħani. Permezz tal-programm Ġemma, it-tfal issa jistgħu jifhmu aħjar kunċetti essenzjali bħal x'inhu bżonn u x'inhi xewqa, kif wieħed iżomm il-flus b'mod sigur u anke aspetti bażiċi tal-kummerċ. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-litterizmu finanzjarju issa huwa parti integrali mis-sillabi u mill-qafas tal-kurrikulu nazzjonali bħala tagħlim cross-kurrikulari għal lan huwa li l-istudenti jitħarġu f'dan il-qasam minn età żgħira sabiex fil-futur ikunu jistgħu jieħdu deċiżjonijiet għaqlin u responsabbli. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li kull esperjenza ta' tagħlim f'dan il-qasam hija rebħa fil-ħajja tal-istudenti. Qal li din l-inizjattiva tikkonferma l-impenn tal-Gvern u ta' Ġemma sabiex iħarġu ġenerazzjoni ħalli mhux biss ikunu mħejjija akademikament iżda mamra wkoll bħiliet prattiċi u meħtieġa l-ħajja ta' kuljum.